Jinħatar grupp ta' ħidma bil-għan li jindirizza l-isfida tal-problema tal-iskart mill-ikel. Dan il-grupp li huwa mmexxi miċ-chairperson Liza Kassarxo irid iħejji qatt rakkomandazzjonijiet sal-aħħar ta' Awwissu ta' din is-sena. Rakkomandazzjonijiet prattiċi fattibbli u fl-aħħar mill-aħħar li jistgħu jitwettqu mingħajr ebda diffikultà. Il-grupp ta' ħidma jikkonsisti f'numru ta' stakeholders minn oqsma differenti li jvarjaw mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti, il-Wayserv, l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u ħafna iktar. Bit-tema inqas skart mill-ikel, ambjent aħjar u aktar flus fidejk, dan il-grupp se jassigura li problema tal-iskart tintemm darba l dejjem u bekk il-poplu Malti Wawċi u anke n-negozji nfushom ikunu jistgħu igawdu. Iċ-chairperson ta' dan il-grupp ta' ħidma Liza Kassarxo fissret kif fis-sena 2013 f'Malta l-iskart mill-ikel kien ilaħħaq 22% mill-iskart kollu. Jiena ħanara li niltaqgħu b'mod regolari, nieħu anke punti u fl-aħħar mill-aħħar infassar rapport li jaqgħad dawn il-punti li jkunu b'mod prattiku fejn jkunu jistgħu jiġu implementati. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, Ambjent u Tibdil fil-Klima Leo Brinkat qal li dawn is-suġġerimenti huma biss il-bidu tat-triq li trid twassal biex il-problema tal-iskart mill-ikel tkun fost l-elementi ewlenin tal-kampanja edukattiva dwar l-immanniġġjar tal-iskart. Ikunu x'ikunu s-suġġerimenti tagħhom li jiena konvint li se jkun qbil dwarhom se nimplementawhom kemm fuq livell ta' gvern. Hekk ikun hemm bżonn ninvolvu kunsilli lokali, ninvolvu il-kunsilli lokali, imma anki jien personalment se nkun qed isħaq biex il-pjan edukattiv li se nniedu fil-medja kollha fil-ġimgħat li ġejjin ikun qed jiffoka u jagħti attenzjoni massima lil dawk is-suġġerimenti se joħorġu minn dan l-eżerċizzju. Intant Anton Bidugal bħala wieħed mill-membri fih dan il-grupp saħaq li l-ikbar problema tal-iskart mill-ikel tinsab fid-djar Maltin u Wawċin u suġġerixxa li wieħed għandu jagħmel lista ta' xi bżonnijiet għandu jixtri biex bekk ma jkunx hemm ħela.